Inqas minn 24 siegħa wara li l-imħalfin fl-inkjesta pubblika baqgħu mistaġba aktar minn darba għal dak li kienu qed jisimgħu u deskrivew lil Ian Abdilla bħala uffiċjal tal-Pulizija li qed jgħix f'dinja parallela, dak li sa ftit ta' xurilu kien il-Ministru tal-Ġustizzja għadu jdoq id-diskam kisra li issa ilna nisimgħu is-snin. Ian Abdilla pratikament għalli daqad bil-qeda fuq l-iskandlu tal-Panama Papers. Ġvida, ma fetaħ l-ebda investigazzjoni fuq jitkellem ma din ma tinkweta, din il-mod kif kienu qed jaħdmu l-istituzzjonijiet. Jiena narġa' ngħidlek kien għandi fiduċja fl-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. Ma din ilna nisimgħuha u issa qed nisimgħu affarijiet ċokkanti fil-qorti. Din il-fiduċja li għandek? Jien għandi fiduċja, qed inkun ċaru kategorija li għandi fiduċja fl-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. Owen Bonnici der skomdu għall-aħħar jipprova jwieġeb għal mistoqsijiet dwar dak li ħareġ fil-qorti din il-ġimgħa. Fosthom l-ammissjoni xejn sorpriża imma xokkanti xorta tal-eks kap tat-taqsima ta' kontra reati ekonomiċi Ian Abdilla li bin-nuqqas ta' tweġiba tiegħu ammetta li hu ma mexiex fil-konfront ta' jitkellem Konrad Mizzi wara li ħareġ l-iskandlu tal-Panama Papers. Taħseb li Ian Abdilla għamel xogħol? Taħseb li Ian Abdilla għamel xogħol? Jiena konvint. Taħseb li Ian Abdilla għamel xogħol? U jiena konvint. Għax jiena ħanaddi ġudizzju fuq jiena daka. Biraħ kena tweġiba, Ian Abdilla għal ċaru tont li m'għamilx investigazzjonijiet fuq kif. Le, imma sma stafa di. Jiena mhux se ngħaddi kummenti fuq dak il-kummissarju, dak l-assistent kummissarju dak il-Pulizija. Net News insista ma' Owen Bonnici biex jgħidilna jekk verament jaħsibx li l-istituzzjonijiet tal-pajjiż ħadmux kif suppost. Madankollu l-eks Ministru tal-Ġustizzja baqa' jaħrab milli jagħti tweġiba u baqa' jinsisti li l-qrati huma indipendenti. Il-maġistrati huma indipendenti f'pajjiż u ħadd ma jgħidulhom x'jagħmlu, ħadd ma jgħidulhom x'jagħmlu. Il-Pulizija, lill-Kummissarju kienu jgħidu Jiena nawgura illi l-inkjesti jingħalqu malaj kemm jista' jkun. Owen Bonnici jibqa' mhux kapaċi jgħid quddiem il-kameras li l-Pulizija, l-eks Kummissarju u l-awtoritajiet l-oħra ta' pajjiżna tħallew jaħdmu mingħajr intħil jew pressjoni min-naħa ta' esponenti tal-Gvern.